Bonġu, it's a Sunday u llum ħanagħmlu xi ħaġa vera exciting. Ħanivlogja naħseb day in the life, ma nafx nżid xi klips oħra wara dal-video għaliex dil-ġimgħa ġejja għandna ta' Daniel l-Olanda u ħatiġi Lejla hawnhekk biex nagħtuna ħin magħha ovvjament li ħadkun l-Olanda. Imma pratikament ħajkun day in the life in our Sunday, in our exciting Sunday għax kont ħejdilkom, ma ħanejdilkom issa. Xtrajt kamera. Għasissa nemmen, tipo wow, vera paċenti użajjena, issa if YouTube goes well ma tnixi kamera, imma something fun is going to happen in December. Hint, hint. U nasab jek ikolli kamera, nkun nista nimmanagġija aħjar. Tejda nimmanagġija ma nafx, jek ġiri nuża verbi mill-Inglis għal-Malti gravi, please tiġri kawni xafna. Imma msamma, ħamur Utrecht illum, għaliex irrit nġbor il-kamera minn hemm u xorta waħda xtaqt immur Utrecht għaliex irridu mmurru IKEA għax nixi xkaffa zejda għal-gwardarobba li għandna, għax hemm xkaffa nieqsa u hemm ħalla ta' spazju u ħanivlogja għandna craving kbir għal meatballs ta' IKEA. Imma vera eċitata, vera l-ni ħafna li għal-kamera. Ktibta fil-wish list ta' dis-sena, fil-bidu ta' sena f'jannar, ekkax kien minna li għal-ħanibda YouTube fil-bidu ta' sena, ma mbdejċ, imma laqo li bdejtu. Imma msomma, ila ħafna fil-wish list u għet, hey, jiena bil-kem non fuq xej fuqi in terms of dawek expensive tech u ek. So vera eċitata u I feel like I deserve it. Issat naħdem, so. Issa ħanħaffef ħaninżel isfel għax dan jiret jistenni nihdejer u tax ma jħorġ il-bins. Imma ħanurikom it-temp malajr. Very grey November weather. Imma il-wera kważi kollha nixfu, imma għatawna orange. Insomma ħammur issa. U narakom Utrecht. Jidilhom bonġu ħija x'għadek ma kellimthomx inti. Bonġu ħija. Jekk kellkom kurzità kif tidher, kif jidher parking tar-roti hawnhekk. Jidher hekk datana ta' din buss. Aw oħrajn ta' Utrecht hekk ikunu aktar moderni ġieli. U da jkun b'xejn ovvjament ma' train station kif tiġi tal-rota, mbagħad taqbad it-train. Wasalna Utrecht. U ħanitħlu il-shopping mall. Kemm tħoggos mur shopping Daniel? Jekk ma ħattux is-sarkazmu ma jħoggos dal-ħanut tal-mami. Darbna quddiemu niftakar fiha għax il-mami tafafna l-lint. Inte tfajt għomni. Time to eat. Dan huwa każ meta jnejk ikunu ikbar mill-żaqek. Ejja dina l-verdett tat-tiramisu tal-IKEA. Ma is it up to Italian standards? Għandu għajja issa. Bidej xellugija. Tajbu. Mux ħazina. Naħseb ridet naktar krema, ma. Jina doqda id-dame cake u wis. Wis tajjeb, Li kelli t-tiekel u wasal il-ħin. Ovvjament, għati jaqret li kell ħafna. Wasal il-ħin biex morru nixtru li t-nixtri xkaffa kifed dal-għodu naħseb u ħna għax għandhom tal-miliet kol. Id-danger ta' IKEA taf xinu ma jkollokx bżon ta' pit imma tarom laid out. U vera diffiċli biex iżżomm lura milli tixtri hawnhekk. Żammejna lura u żittna ma xejn xejn għax hawnhekk għal min qatt ma ġej IKEA għax jien qatt qabel dis-sena qatt ma ġejt IKEA. Ikun jisa mejz u ma tistax toħroġ qabel ma tgħaddi
il-mejz kollha u qed nipprova nfittxu s-section tal-miliet u ma nafux fejna. What a distinguished gentleman. Waħdek fuq il-kopru, naqsa ma fitni. Insomma, IKEA trip successful. Issa la naslu dar nurikom x'trajna. Ek ħaditla fuq tal-linjat li? U li? Arana, xieġġelek tagħmel il-mara. One final stop. Sa nurikom għana ġejtaw. Ovvjament, guess what I'm making? Bdaw. What għaw li skittles? Taf xie craving kelli għal-jom dal-axħar. Oh my god. Għaj li tħiħa Cadbury. Tifla zaħira ġaw ma jġibun fi supermarkets normali. So, xibjaċi nista nishtri. Oh my god. Memory unlocked mid-childhood daw. Xan ġibu l-Milky Buttons jew? Ġibu l-Milky Buttons jew di? Ok, ma Milky Buttons. Diġa għandi advent calendar imma wis inħobbok. Qabel kont nixtri da kważi kull sena. Hello, mux li għaw xi dawl tajjeb bħalissa imma wasalna dejn boss u mhix lura train station mid-dar għax ħallejt rotem. Għax ovvjament ħabba li xkaffa ma stajtx nġora bil-rota. So bad bass mbagħad lura bil-xkaffa jien waħdi u sar ġajt miexja lura il-train station biex nġib il-rota. Imma issa l-amur id-dar ninħasel. U ma timpoġġi bil-qeda nurikom naqra xiex trajda l-weekend in terms of Christmas decorations. U xie affarijiet oħra wkoll nurikom tipo xi xajt mill-Expert Shop u volja naħseb kienet ovvja mill-clips. U niftaħ il-kamera ovvjament. So ħena narakom id-dar. Hello! So fl-axħar l-essejt u poġġejt u għandi ġabon barat qoddimi ħanamel ħol l-ewwel ħol tiegħu. Issa disclaimer, jiena minix in favor of overconsumption sewa imma peress li l-ewwel darba li qed noqogħdu fil-postana, l-ewwel darba li qed nixtri tiżjin tal-miliet u ħafna minn dal-affarijiet ġifieri ħajmxu magħna kull imkien, ġifieri mhux ħanixxihom u nużhom darba u daqshekk. Imma ħanibdew mill-iktar ħaġa importanti għal-miliet, ovvjament kella nixtru siġra tal-miliet għax mhux ħanagħmel miliet mingħajr siġra, there's no way. Issa mhux ħanikdeb di mhix xi ħaġa li probabli ħatimxi magħna, speċjalment jekk il-qudiem ma nibqgħux ngħixu hawnhekk. Imma kull ma kienet 30 euro, ġifieri mhijiex xi expensive purchase at all. Imma ovvjament bil-fors kelli nixtri Christmas tree u għal-maħħa xajna d-dawl u kol ma tantx kien expensive. Issa missieri għalli metetlu li xajt dawl 15 meters għalli xħat għamel ħaddawru mad-dar sħiħa. Ma online rajt il-gajdu jekk ikollok siġra li għatwila 180 centimeters idealment ikun xi 12 to 15 xi ħaġek u jiena għedt 15 meters ma no. Issa nara ma tanżejnu. U kol siġra xtrajt da tapit minn IKEA. Dawk by the way, għal min forsi jiex l-Olanda xajtom minn Action id-dawlu s-siġra. Imma dan it-tapit għal taħt il-Christmas tree. Ma nafx taraw, ma nafx xet jifoka. Ma da xajtu wissa minn IKEA. U għad actually għaddi muftaħtux, imma fuq il-website vera kien jider sajjħ. So, għan niftuħ. Taraw, kaw sabiħu. Għaxobni, insomma, da zgur ħajimxi miħej. Da xaħġa li tipo faċli ġorra miegħek mhux passiġra ovvjament. Issa għalma s-siġra, ovvjament jitu l-boċċi. Sissa li ma xajċ kollox, għax to be honest persi l-ewwel darba li qed narma siġra tal-militiena. Naqa stressful, għax jisek biex tara li kollox jaqbel, naqa diffiċli. Imma jien għandi tema f'moħħi għas-siġra. U allura kollox rrit jaqbel ma dit-tema, mhux ħanispoilja. Ma nafx ngħidilkom xew le. Mhux ħanidilkom. Ħalli issa taraw il-video ta' meta nżejjen li ħajitla jitla ġimagħtej wara li taraw dal-video intom. Diġà ħanżejjen sewwa għaliex aħna ħniżlu Malta fil-miliet. U ovvjament nixtieq ingawdih it-tiżjin. Ħanuri xi ftit li m'għandhomx jaqsmu mat-tema. Li xajt daw minn ħejma
għal-min ukoll joqgħod l-Olanda, nispera li dat jiffoka. Issa da jaf ma niftaħhomx u forsi mmur nirritornhom, nispera li żammejt l-irċevuta. Issa nfittxa. Oh my god, nispera ma rmejtiex. U iva. Daw għandhom il-glitters fin-nofs again, ma nafx ħajfoka, imma dawk. U daw, vera kienu sbieħ. Issa thinking about it ma tantx imorru mal-gold, imma issa naraw fil-każ jien nirritorna daw, imma daw ukoll. Il-boċċi tat-tiema mhux ħanurjomkom, so stay tuned. Issa l-mattieqa xajt daw, il-kaxxa vojta x'ġaħrixhom għad nirtu waħilhom, imma xajt curtain light daw fakruni ħafna f'kuġinti għax meta kienet toqgħod ma' tzija fil-kamra tagħha kellha daw mdindlin mal-ħajt, u fakruni fiha. Mbagħad di l-ewwel ħaġa li xajt actually tal-miliet, b'hekk bħad tifkira. Xajt daw mill-jisk. Di jien għadda Daniel. Vera rajtum ħelwin. U ma tantx kienu għalin, naħseb xi €2 each. U dawa ħajkunu jibqgħu magħrufin bħala l-ewwel ħaġa li xtrajt tal-miliet. Ma ċajt daw placemats ħumur għal-Malmejda, so jekk rajtu l-video oħra, rajtu li għandi dvalja checked u għandi placemats kannella fuqhom dawk tipo għal matul is-sena. U daw sa nużhom fi żmien il-miliet. Seħħ ma tantx kienu għalin daw mill-jiesku ukoll again għax minnu minn Malta għażin min jarani u joqgħod Malta. Jew anywhere insomma xi disku l-imkien naħseb issibu. Kull ma kienu 125 il-waħda. U vera sbieħ. Mbagħad xtrajt l-ewwel ponsjetta tiegħi. Nafx taraw kemm sabiħa. Din tfakkarni ħafna fil-mami, għax il-mami tixtri ponsjetta f'kull sena. By the way, il-pot kien għandi diġà, għax fil-bidu tas-sena xtrajt pjanta u tilta wara xi 3 xhur. Hija l-mami tixtri waħda kull sena u tipprova żomma ħajja as much as possible dejjem jirnexxielha naħseb sa xi frar Marzu. So ħana jirnexxieli nżommu ħajja, għandha bżonn ħafna dawl, ġast dawl mhux dirett fuqha biex tgħix u tkun tibqa' sabiħa, so issa naraw għax da żminijiet hawnhekk ma tantx ikollna dawl. U meta mort il-Garden Center mbagħad għax xajta minn Albert Heijn li huwa supermarket. Mbagħad mort il-Garden Center kellhom il-mini ones. Like, oh my god. U I couldn't help myself. So xtrajthom ukoll, ma tantx kienu għalin. Xtrajt 3 għal €6, x'imbagħad xajt din ukoll. Daw ukoll il-pots kienu għandi diġà. U di not Christmas related, imma meta mort il-Garden Center kontilna ħafna biex nixxi di. Jgħidula ma nafx jgħidula mister, imma di bażikament you missed your plants with it għax għandi żewġ pjanti li jħobbu naqalhom dita. U aħna għek m'għandniex dita. So xtrajt dik, ħalli forsi jgħixuli. U xajtu xaffariet oħra illi naqadaw actually mis-second hand store ħanġibhom. Kont xtrajt daw mis-second hand store fej servi. Dan ta' soldat. Ma nafx jiex nutcracker, ma naħsibx ma ta' soldat imma very Christmassy. Kien €1. U naqċib daw, ma nafx kien xek diġa jew jiena nġorru imma sabi ħafna. U xajda forma ta' Christmas tree nkoll biex inservi fih issa meta I host tal-miliet. Issa for non-Christmas related stuff immikel minn IKEA, jekk tmur IKEA u ma tixtrix da, mela xmur ta' IKEA tagħmel. Ma nafx kif giflar jien hekk naqra giflar. Daw l-ewwel darba li mort Sweden, darba mort Sweden jien. Mort naraħ b'bati Erasmus, shout out Ebi, u kont mort supermarket magħha u dewqitni daw u oh my god, jiena nħobb ħafna cinnamon kif diġà qed naħseb f'xi miljoner video. U meta morna IKEA l-ewwel darba meta ġejna nqogħdu rajthom u malli rajthom. From then on, literalment kull darba li mur IKEA, irrid nixtri challenge kbira biex meta tiftħu tieħu waħda ma tifqax pakkett f'darba jekk dak it-tip. Issa mbagħad mill-Expert Shop. So, mort l-Expert Shop biex nixtri l-mincemeat li again, I mean, it's very obvious ħanamel bil-mincemeat. Xtrajt il-Black Treacle, għax by the way da, mort l-Expert Shop għax daw ma ssibhomx fis-supermarkets normali taw. Again, għal min joqgħod l-Olanda, probably tafu bih Kelly's Expert Shop, iġġi prodotti Amerikani, Ingliżi mainly, dawk it-tnej u forsi ftit mill-Awstralja wkoll iġġib minn għalija u mill-Irlanda. U waħda ovvjament Malta very common li ssibhom, imma rawak ma stajt nisibhom kienu għalin, da xi 325 minn għalija wieħed u da mux bitċajt 5.25. Ommi għalt li €2 tixjieħda mis-supermarket. So, ser itni Kelly, imma
ma stajt nisbun kien, so nefx għamel. Stajt namlu jintada imma hi għandha ħafna baking pjanat għazmin il-miliet u ma jistax kun namel kollox from scratch. Imbagħad jiena big fan tal-Cadbury. Oh my god, kemm inħobba l-Cadbury u għawek ma ssibx ixtrija u l-ħar darba xogħol bdejt ngħidilhom tipo għawak qasamkom Cadbury intom u qalu li Cadbury x'inhi u jiena like how uncultured. Xajt Dairy Milk. Mux tajba d-dieta tiegħi di, ġifieri, imma se naħbija u ma nħarix leja u every now and then niftakar fija nħu biċċa. U xajt twirlu kollox bil-fors. U Milky Buttons, daw vera jfakruni fin-nanna. Naħseb kuġinti eżin li jennu Cheryl, please għajduli, ux vera n-nanna kienet tixtrilna ħafna l-Milky Buttons. Meta konna żgħar, ma nafx n-nanna Gerrit jew n-nanna Marie kienu jixtrulna. Imħem nafxala for some reason fakarna ħafna fil-childhood il-Milky Buttons. U jiena nieħu multivitamin kull-jum. U din multivitamin isa Skittle. U dala ħaj kienet ikolli ħafna cravings tal-Skittles. U hekk apparently mawx. Imma Kelly kella. So tried Skittles minant Kelly u xajt daw kol ma ġakiltu fuq it-train. U daw fakruni fuħtiex, uħti sħob ħafna Skittles. Dawk ta' mbagħad, ovvjament, best purchase of all, uħan niftaħassa, sa niftuħa fl-imkien. Il-kamera! U ovvjament kelli nixtri memory card. Maħħa itik il-cable biex iċċarġja, ma jtikx il-charger plug. So kelli nixtri charger plug. Infaqtlu, imma nħafna li Gift from me to me for accomplishing a lot of goals in 2024. It's been a good year, so ħaqni. Sama, ejja niftuħa fl-imkien. Okay, it's time. Issa xajt il-Creator Combo għax għanda l-mic fih u għanda l-wide angle lens u għanda l-Petri Pocket u tripod, so rajta worth it għax il-mic bizbis xie 100 euro għadu. So, frankajtna għanżommu nefuni aktar. Sannu dak il-sound effect. Naħseb ta' sticker u ħalla l-marrota dik. Wajdu, dan jili għatemta. Da l-pocket li tiġi fija fejn ħanibda nġorra. Għalla kemm tajni. Għajna mnu ASMR. Għaw minn hobbi bil-ASMR, ma tanċi nħobb naqra ma. Kemm ma nafx. Ek tibdija. Illa l-rajt għaddur. Għax di għanda l-stabilization. Fimt? You can disable it biex ma ġenninx il-nis. Dil battery handle, dil-toqotek. Biex iċċarġja. Tkun sazzomma hekk. Tajba. 54% għanda. Għaw sticker oħra jħan r-provaw. Xina cringe. Dan mic. Ma nafx kif tħadmu għadni ma transmitter da. Da il-mini tripod. Kif ħanibda nifilmjon qiegħda. U daw kollem mit-tripod il-kbiri li prob nispeċa il-cable. Li xini? Għandi l-wide angle lens, hija nsejta l-għallu kemm żgħira. I mean, ovvjament għax il-kamera żgħira. Madu differa faċ titlifaw. Il-wide angle lens. U il-muff. Kemm jien kuntenta sart noqgħod niskoprija. Il-fufu. Il-fufu vera. Ma nistax nattiva mingħajr ma nuża l-mobile. Ġifieri, issa nattiva bil-kwiet u nibda nipprova naqas settings. U il-video il-mis li taraw ħajkun bil-kamera. Okay, hello. So ninsabu fil-bedroom għax ħanu ħalli xkaffa. Ma nafx spiegajx għalli xirrit mhix kaffa, imma kif qed taraw hawn xeba ħala ta' spazju. So, xajt xkaffa u ħanu ħila u marriċ indum għax xirt mur nara MasterChef. So, ħana għamil time-lapse. Should be easy enough. Nardu għamlu. Daw sitta ma nafx jgħidulhom men nafx irid nagħmel imma ma nafx jgħidulhom imma ħefej taħal il-video. Hemm sitta, riturna vejt u lesti.
il-bixka fal-esta wkoll. So, uffiċjalment lesta l-ġurnata, not really. Imma munar MasterChef għax tliflu l-bicċa. U in the meantime irrit nlesti l-overnight oats u il-lunch għal-għada u għatleta. So, dak kif ħanala l-lejlina. Naħseb ħani għafaw, imma good night. Hello, so tijaj dal-video u realizzajt li stajt nal u naqrajar. Mxtaqt ngħidilkom grazzi tal-li klikajtu fuq dal-video u tal-li rajtu saw, jek rajtu saw. Kem fakkarkom tinsewx tamlu like u subscribe u any comments are always welcome. U narakom il-ġimgħa d-dieħla fil-video li jmiss. U hint, next week ħanamel announcement ta' xi ħaġa li naħseb jekk għandix nagħmilha jew le. Imma stay tuned for the announcement. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Bye bye, a happy Sunday.